Mit-tnejn filgħodu l-Kappella Sistina ngħalqet għall-pubbliku biex jibdew it-tejjiet tal-konklavi. L-4-7 ta' Mejju filgħodu il-kardinali eletturi jiltaqgħu biex jiċċelebraw il-Qudiesa filgħodu u mbagħad wara nofsinhar jitlu b'purċissjoni sal-Kappella Sistina fejn jibda l-konklavi biex jinħatar il-Papa l-ġdid. Minkejja li bħalissa hemm mal-252 kardinal, 133 biss minnhom huma taħt 80 sena u għalhekk eliġibbli biex jivvutaw għall-Papa l-ġdid. Dan se jkun l-iktar konklavi li fih kardinali. Il-Vigarju Ġudizzjali Monsignor Brendan Gatt qal li l-konklavi mhuwiex biss elezzjoni. Mhuwiex biss elezzjoni, ma bħalma spjega kardinal minnhom iktar jisu jirtiru wkoll huma jingħalqu anke għalhekk kumklavi, jiġifieri magħluqin biċ-ċavetta biex anke jkunu ħielsa li m'hemmx influenzi barranin, m'hemmx leaders politiċi li jiddettawlhom il-min għandhom jivvotaw, m'hemmx interessi oħrajn, m'hemmx manifestes, eċetera. Jiġifieri li huma jkunu miftuħin imma għal dak li għanqal fil-qalb tagħhom l-Ispiritu Santu. Staqsejna lil Monsignor Gatt fuq il-fatt li hemm ħafna kardinali li nħattru mill-Papa Franġisku u għalhekk dan kif jista' jaffettwa l-għażla ta' min ikun Papa. Xi ħaġa li għamel il-Papa Franġisku li interessanti hi li ħatar ħafna kardinali minn pajjiżi li tradizzjonalment s'issa ma kellhomx kardinali jew inkella li ma kinux fiċ-ċentru għax huwa l-Papa li ħares ħafna lejn il-periferija. U dan ifisser li ideoloġikament jista' jkun hemm li hu ħatar nies imma li huma naqra differenti minnu għax meta nitkellmu dwar the Global South, irriverí għalkemm huma forsi kollok kardinali għandek il-Knisja li tbagħti f'pajjiżi li mhumiex forsi daqshekk żviluppati kif ngħidu aħna, imma tendenza li jkunu naqra konservattivi wkoll, irriverí jiena naħseb li xorta waħda ħajkun hemm taħlita tajba ta' idejat dwar dik li għall-Knisja. F'dan il-konklavi hemm numru sew ta' kardinali li ma jafux lil xulxin. Monsignor Brendan Gatt qal li f'din il-ġimgħa u iktar qabel ma jibda l-konklavi, dawn il-kardinali għandhom iċ-ċans li jiltaqgħu u jitkellmu ma' xulxin. Qal li filwaqt li hemm kardinali li huma qrib il-Vatikan minħabba li kienu jmexxu dekasteri differenti fis-Santa Sede u għalhekk ikunu iktar magħrufin, jekk wieħed iħares lejn l-aħħar żewġ konklavi jara li Ratzinger kien mill-qalba tal-istruttura Vatikana waqt li Bergoglio kien ġej minn Arċisqof ta' Buenos Aires. Kummenti li tal il-ġurnalisti, id-direttur tas-Sala Stampa tal-Vatikan, Matteo Bruni, qal li mhux se jkun hemm ħadd assenti mill-kardinali eletturi iżda hemm uħud li avżaw li se jaslu tard minħabba raġunijiet ta' saħħa. Hemm ukoll il-mistaqsija dwar jekk il-Kardinal Giovanni Angelo Becciu huwiex se jitħalla fil-konklavi minħabba li fl-2023 kien instab ħati ta' frodi. Il-konklavi se jitmexxew mill-Kardinal Pietro Parolin minħabba li d-dekan tal-Kulleġġ tal-Kardinali Giovanni Battista Re mhux elettur minħabba li qabeż 80 sena. Fil-konklavi l-kardinali jivvotaw filgħodu u wara nofsinhar. Huma jibqgħu jivvotaw sakemm persuna tikseb 2/3 tal-voti. Jekk ħadd ma jintgħażel wara 7 voti, jieqfu għal ġurnata talbu riflessjoni. Jekk jgħaddu 30 vot u xorta jibqa' ma jintgħażel l-ebda papa, allura jistgħu jażlu papa b'maġġoranza sempliċi. Il-vot huwa sigriet u wara kull vot il-karti tal-vot jinħarqu. Magħhom tiżdied xi kimika sabiex jinħoloq duħan li jagħti sinjal jekk intażilx il-Papa jew le. Duħan iswed ifisser li għadu ma ntażilx, waqt li duħan abjad ifisser li ġie elett Papa.